Triq is-swieqi fis-swieqi għal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu. Il-ħemda tal-lejl inkisret ħesra minn inċident traġiku li ħasset il-ħajja ta' Joseph Attar ta' 56 sena minn ħażebbuċ wara li għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu u baqa' dieħel fil-faċċata ta' numru ta' residenzi. Fuq il-post issejħet minnu fih ambulanza flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u anke l-Pulizija. Minkejja kull sforz Attar tilef ħajtu ftit tal-mumenti wara fl-isptar Mater Dei. Wara mewtu diversi persuni irħewla għal medja soċjali biex jagħtu l-kondoljanzi tagħhom. Ħafna jiddiskrivuh bħala ġentlom u b'qalb tad-debb, inkluż in-neputija tiegħu Gillian Attard. Attard iddiskrivit lil siewa bħala bniedem li dejjem kien ta' sapport u gwida għalija, tant li wkoll qalet li kienet qisu bħala ħabib. Barra minn hekk bintu Michela wkoll ħallit il-messaġġ tagħha fejn iddiskrivit lil missiera bħala bniedem b'karattru vibranti u raġġ ta' dawn li mhuwiex se jintefa'.